Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu, il-paċi magħkom. Merħba f'din id-dar tagħna. La darba hija id-dar tal-mama ta' Ġesu tagħna. U meta nilqa' lilkom qed nilqa' il-Knisja preżenti fl-iskejjel tagħna ħbib tiegħi. Allura hekk nipprova nimmaġina lill-edukaturi kollha, kollaboraturi tagħna. Nimmaġina l-istudenti tagħna firxa enormi. U allura responsabilità enormi. Nimmaġina il-familji illi jafdaw fil-kura tagħna it-teżori tagħhom lil uliedhom. Hekk dan kollha inġorruhom f'qalbna dolodu. Napprezza ħafna illi tal-istedina li għamilt li Father Charles u meta ngħid lilek nifhem is-segretarjat kollu. U anke li naħseb biex taġevolaw lili samtu l-fliegu. Imma li aħna ġejna f'dan is-santwarju tant għażiż għalina ukoll huwa sinifikattiv. Father Charles qal li fit-tmiem il-quddiesa nagħmlu talba flimkien lill-Madonna. Ekku jien mill-bidu ta' din l-Ewkaristija nixtieq nitlob lill-Madonna ħalli lilna lkoll anke lilna irġiel tatina qalb materna ħbib tiegħi. Għaliex l-iskejjel tagħna jridu jissupplixxu għal dan id-don għal din l-imħabba. B'dawn is-sentimenti ejjew flimkien narfu n-naqasijiet tagħna u nitolbu maħfra lil Alla l-imbierek. Nistqar l-Alla li jista' kollox li jirkom ħuti li jiena nibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emejl, bil-ħallejt dmirjieti, ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija Dejjem Verġini, il-anġel bil-qadisin kollha u lilkom ħuti tolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna d-dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena.
Kristu ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. U Alla ħanejn iqaf magħna b'nedmejn dgħajfa biex aħna u nagħmlu t-tifkira tal-lum qaddisa ta' Alla imtella s-sema meqjuma f'dan is-santwarju ta' Pinu bil-għajnuna tat-talb tagħha nintrefew minn ħżunietna u ngħixu ħajja qaddisa. Dan nitolbuh bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Profeta Oseja. Dan jgħid il-mulej, huma ħatru slaten f'Iżrael, iżda dan ma kienx ġej minni. Għażlu prinċpijiet bla ma kont naf jien. Il-fidda u d-deb tagħhom dewbuhom f'idoli għal erda tagħhom stess. Nistmerru l-oġol tiegħek San Marija, il-kolla tiegħi xelet għalik. Kemm se jdumu u li Iżrael bla ħila li jissaffew? Dak għamlu raġel tas-sena, dak mhuwiex Alla. L-olġa ta' San Marija qatt isir frak. La darba huma qatt jiżeraw ir-riħ, qatt jaħsdu r-riefnu. Il-qamħ ma jżebbilx, ma joħroġx tqiq minnu u jekk isir jibelgħuh il-barranin. Efraim kattal l-artali biex jidneb. Artali biex jidneb saru għalih. Kieku kelli niktibhom bl-eluf fil-liġijiet tiegħi, kienu jqisuhom liġijiet tal-barranin. Jistgħu joffru l-vitmi u jieklu l-laħam li l-mulej ma jogħġbuh xejn. Qatt jiftakar fi ħżunithom u ħtijietom jikkastigawhom. Lejn l-Eġittu qatt jerġgħu imorru. Il-kelma tal-mulej. Għas-salm ngħidu flimkien Iżrael it-tama fil-mulej. Iżrael it-tama fil-mulej. Fis-smewiet u Alla tagħna hu jagħmel kull ma jogħġbu. Fidda u deb huma l-allat tagħhom, xogħol ta' idejn il-bniedem. Iżrael it-tama fil-mulej. Għandhom il-fom u ma jitkellmux. Għandhom l-għajnejn u ma jarawx. Għandhom il-widnejn u ma jisimgħux. Għandhom l-imnieħer u ma jxommux. Iżrael it-tama fil-mulej. Għandhom l-idejn u ma jmissux. Għandhom ir-riġlejn u ma jimxux. Bħalhom ikunu dawk li jagħmluhom u dawk kollha li jittamaw fihom. Iżrael it-tama fil-mulej. Iżrael it-tama fil-mulej u l-għajnuna u t-tarka tagħhom. Dar Aaron it-tamaw fil-mulej u l-għajnuna u t-tarka tagħhom. Iżrael it-tama. Nuqmu bil-wifqa. Jiena r-raj tajjeb jgħid il-mulej. Jiena nara fin-naċċ tiegħi u n-naċċ tiegħi jarfu lili. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien, in-nies ġabu quddiem Ġesu wieħed imbikkem maħkum mix-xitan. Ġesu keċċa x-xitan u l-imbikkem qabad jitkellem.
In-nies staġbu bdew jgħidu ħaġa bħal din qatt ma deret f'Iżrael. Imma il-Fariżej qalu dan bis-saħħa tal-prinċep tax-xjaten qiegħed ikeċċi x-xjaten. Ġesu dar l-bliet kollha u l-irħula jgħallem fis-sinagogi, ixandar l-Evanġelju tas-saltna u jfejjaq kull xorta ta' Mart u l-kull min kien nieqes minn saħħtu. Ra n-nies u tħassarhom għax kienu imdejqa u mitluqa bħal naċ bla raj. Mbagħad qal lid-dixxipli tiegħu il-ħsad huwa kbir, iżda il-ħaddiema ftit. Jitolbu mela għal sit il-ħsad biex jibgħat ħaddiema għal ħsad tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Quddiem folla għajjiena u imdejqa Ġesu tħassarhom. Bit-Taljani da iktar qawwija, senti kompassjoni. Din il-kompassjoni f'Ġesu tinbidel azzjoni. Issejr knisja. Quddiem din il-ħtieġa Ġesu jistieden lill-Apostli biex jitolbu lil sit il-ħsad ħalli jibgħat ħaddiema għal ħsad tiegħu. Ħbib tiegħi, aħna bħala Knisja, aħna it-tweġiba ta' Alla għal bniedem mifnej. Il-Knisja hija l-weġġ kollu kompassjoni ta' Alla għal bniedem. Il-Knisja hija it-tweġiba ta' Alla għal mistoqsijiet profondi li qegħdin ittaqlu il-qalb tal-bniedem. Jekk il-Knisja ma tkunx din it-tweġiba kollha kompassjoni, tkun qiegħda tagħmel disservice kbir, mhux biss lill-bniedem imma anke lill-Alla. Knisja mingħajr wiċċ kompassjonevoli tkun taħbi il-wiċċ veru ta' Alla. Fid-dinja il-Knisja għandha diversi għamliet ta' preżenza. Fost dawn hemm l-iskejjel kattoliċi, l-iskejjel avdati fir-responsabilità tagħkom. L-iskejjel tagħna huma Knisja. Huma arterji vitali tal-Knisja ta' Kristu u dawk kollha li jirfsu fuq l-għadba tal-iskejjel tagħna qegħdin imiddu riġlejhom fil-Knisja. Kull skola kattolika hija skola Knisja. U għalhekk dak li għadni kif fissirt dwar il-Knisja jott ukoll għall-iskejjel tagħna, fis-sens li l-iskejjel tal-Knisja għandhom ikunu it-tweġiba kompassjonevoli għall-istudenti, tfal, adolescenti u żgħażagħ li jiġu magħna. Sentejn ilu il-Papa Franġisku sejjaħ lill-Knisja Universali biex tieqaf ħalli tisma' u tirrifletti dwar dejn il-ġenerazzjoni żagħżugħa. Infatti frott tas-sinodu tal-isqfijiet li sar sentejn ilu
Illum dak li nsejħilhom l-operaturi pastorali fost iż-żgħar u l-edukaturi fl-iskejjel tagħna huma fost dawn l-operaturi pastorali għandna żewġ dokumenti sbieħ ħafna dwar kif għandna nakkumpanjaw lil din il-ġenerazzjoni. Qed nirreferi għad-dokument finali tas-Sinodu kif ukoll għall-eżortazzjoni apostolika li tagħna l-Papa Franġisku fit-tmiem is-Sinodu Christus Vivit. Sfortunatament ħafna drabi tagħmel parti minn din il-folla għajjiena u mdejqa li jsemmi l-Vanġelu il-ġenerazzjoni żagħżugħa. Mhux biss għaliex qegħdin nitkellmu dwar fażi delikatissima fil-proċess tal-għaġna tal-bniedem li faċli tiġi manipulata, imma mir-ritratt li jagħtina l-istess Sinodu tal-Isfijiet, l-adolescenti u ż-żgħażagħ tant huma dgħajfejn li mhumiex iżolati l-każi ta' individwi li għaddejjin minn konfużjoni mentali, emozjonali, eżistenzjali. U dan tikkonfermawh intom. Ħafna drabi uliedna għandhom ħarsa mitlufa fil-baħħ għaliex qudiemhom jaraw biss il-vojt. Xi drabi anke tort tagħna bħala Knisja, tagħna bħala soċjetà, inkluża naturalment il-familja. Kif insibu fid-dokument tas-Sinodu id-djufija, l-iżbaljej, il-fallimenti komuni fil-ħajja ta' dawn il-frieħ li telgħin huma esperjenza tal-ħajja li hemm bżonn jiġu indirizzati b'ħafna kompassjoni, b'ħafna mħabba, ħlewwa u modrija fuq l-eżempju ta' Ġesu. Jekk bl-akkumpanjament tagħna inwassluhom biex jiftħu qalbhom u lilna jintroduċuna, idaħluna biex niskopru il-qiegħ ġewwieni tagħhom, hemmhekk insibu xewqat nobli. Fuq kollox hemm xewqa biex ikunu jafu is-sewwa, il-verità. Liema verità ma tasalx biss bl-għarfien akkademiku, bl-għarfien li hemm storjat fil-memorja, fl-intellett tal-edukatur, imma minn dak li ifawwar il-qalb tal-edukatur. Il-koll nafu dak li jgħid Santu Istejn, ġveru, il-qalb tal-bniedem ma tistrieħx jekk ma tkunx sabet lill-Alla. Għalhekk nemmen li kwalità importanti fl-edukatur tajjeb fl-iskola kattolika mhix biss il-kwalifika akkademika, imma li ju ikun ħabib ta' Alla. B'dan ma rridx infisser li l-edukatur irid ikun xi bniedem perfett mingħajr teba' jew tikmixa, għax hawn min jippretendi hekk. Imma li jkun biss miftuħ għall-assolut. Is-Sinodu jgħidilna li ħafna drabi dak li sejjaħlu healthy restlessness fl-istudenti
fil-ġenerazzjoni żagħżugħa, jiena ngħidilhom l-imqarbejn. Dan il-fatt huwa sinjal li huma miftuħin għal Alla. Temmena dejn. Jifri dak il-restlessness tal-individwu xi darba anke l-vjolenza li jkollhom jista' ikunu jaħbu dan il-ftuħ għal Alla. U għalhekk l-istess skola issejr opportunità pastorali kbira. Fil-Vanġelu Ġesu dejjem kien rejb tal-imqarbejn. Ta' dawk li kienu fit-tfittxija. Imma Ġesu kellu il-ħila li isejb il-moment f'waqtu biex jagħti it-tweġiba f'waqta. B'ħafna paċenzja sabar jakkumpanja lill-bniedem kif inhu u mhux kif jixtiequ jkun u mingħajr ma jiġġudikah. Ġesu verament kien jitkellem bis-seta, bl-awtorità. Issa etimoloġikament il-kelma awtoritas tfisser dik il-kapaċità li tgħin lil ħaddieħor jikber. Wieħed ikun awtorevoli mhux meta jeżerċita dak li jsejħulu directive power, imma meta jikkonvinċi lil dak li jkun ħalli jaċċetta is-sewwa. Din hi l-awtorità li aħna l-edukaturi għandu jkollna ħbib tiegħi. Kelma kjave fid-dokument kollu tas-sinodu hija id-discerniment li huwa l-aħjar atteġġament biex wieħed jista' jieħu fi żmien ta' taħwit u nuqqas ta' ċarezza. U kedna illi l-ħajja tagħna hija mmarkata b'din in-nuqqas ta' ċarezza. Id-discerniment jenna biex nażlu bejn il-qamħ u l-karfa. Min jidħol f'dan il-proċess mhux biss ma jistax isejb it-tweġiba mill-ewwel, imma jrid jieħu żmien biex jasal ħalli jkun ftejt ċert minn dak li Alla irid minnu u hekk jiltaqa' mal-verità. Huwa proċess u xi drabi proċess twil. Is-sinodu jindika 3 tappi f'dan il-proċess li wieħed jikseb għarfien tas-sitwazzjoni tiegħu innifsu, li wieħed jiżin it-tarif li jkun ġabar imbagħad jagħmel l-għażla tiegħu. Naturalment fid-discerniment evanġeliku hemm element importanti. U l-Papa Franġisku jisħaq li biex ikun hemm dan id-discerniment ħalli wieħed ikun jaf x'irid Alla minnu, hemm bżonn li jkun konvint minn 3 veritajiet. Ħfief ħafna. Alla jħobbok, Ġesu tant iħobbok li miet għalejk u li Ġesu jgħix, Kristus vivit. Eżies kapijiet tal-iskejjel tal-Knisja tagħna nirrakkomandalkom bil-qawwa biex tieħdu f'idejkom dawn iż-żewġ dokumenti tal-Knisja li fil-waqt li jindirezzaw il-ġenerazzjonijiet afdati f'idejna joffrulna roadmap ta' kif għandha tkun l-azzjoni pastorali fl-iskejjel tagħna. Jekk tfallu intom bħala skola Knisja, tfalli il-Knisja f'pajjiżna. Jekk min-naħa l-oħra misjuqa minn din il-kompassjoni lejn il-ġenerazzjoni li tiela tarfu tkomplu toffru formazzjoni imnebħa mill-ewwel
edukatur tagħna Ġesu Kristu, intom tkunu tqedu l-pedament għal ġejjieni tal-Knisja u tas-soċjetà tagħna f'pajjiżna. Amen. Meta rajna dinja tidħol f'qoxrita. Meta rajna l-iskejjel jingħalqu fl-istess ħin rajna it-tagħlim ikompli mid-djar tal-edukaturi għad-djar tal-istudenti. Nitolbu għal Papa Franġisku u għal Isqof Mario li se jkun qed jaħdem aktar mill-qrib ma' Papa Franġisku sabiex l-imħabba tal-għalina il-bnedmin tkun aktar fiżibbli permezz tal-kelma, l-eżempju u t-tmexxija tagħhom. Nitolbu. Nitolbu għall-isfijiet Charles J. Xikluna, Joe Gallia Kurmi u l-Isqof Maħtur Monsignor Anton Tewma sabiex il-mulej ikompli jimlihom bl-ispirtu tiegħu u jekk huma jimlew bit-tama, il-fidi u l-imħabba il-poplu Awċi u Malti. Nitolbu. Nitolbu għal pajjiżna u għal pajjiżi kollha sabiex narfu li fir-rispett reċiproku u fir-rispett lejn id-dar komuni biss nistgħu neħilsu mill-flaġell tal-mart, tal-gwerra u tal-inġustizzja. Nitolbu. Nitolbu għal dawk kollha li briskju għal saħħithom u l-familjari tagħhom baqgħu jagħtu servizz tagħhom għalina l-koll għal dan nitolbu. Smana nitolbu Murej. Nitolbu għall iskejjel tagħna u tad-dinja kollha għall-edukaturi, l-impjegati l-oħrajn kollha, għall-ġenituri u għall-istudenti sabiex il-koll flimkien jaħdmu biex tissawwar soċjetà iktar ġusta u ħanina. Għal dan nitolbu. Ismana nitolbu Murej. Għati u mulej il-mistrieħ ta' dejjem lil dawk kollha, familjari tagħna, familjari tal-kollegi tagħna, speċjalment lil dawk kollha li mietu bil-COVID-19 jew matul dan iż-żmien. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom jistrieħu ma' fisliem. Amen. Nitolbu lina l-koll sabiex bħala komunità ta' mexxejja edukattivi nibqgħu ngħinu nissapportjaw lil xulxin għalkemm fehmi differenti sabiex fid-diversità insibu l-għaqda. Għal dan nitolbu. Smana nitolbuk Mulej. Nitolbuk Mulej il-qada u nit-talbit tagħna bħalma il-qajt it-talba ta' Marija fit-tiġ ta' Kana. Għamil li x-xieda u l-ħidma tagħna tagħti imbejt tajjeb li jferraħ il-qlub tal-bnedmin kollha bi Kristus Siedna.
itolbuħutej biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla, il-Missier li jista' kollox. Ferħanejn bit-tifkira ta' ibnek nofrulek mulej is-sagrifiċċju ta' tifħir biex b'din il-qima qaddisa u l-grazzja tiegħek niksbu dejjem iżjed il-frott tal-fidwa tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfew qlubna l fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tassew mulej Misser Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġejt għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr, infaħrowk u imberkowk waqt li qegħdin nagħtu ġieħ lill-Verġni imqazza Marija. Bil-qalb bla teba hija laqet il-verb tiegħek. Stħaqilha tnislu fil-ġewf tagħha ta' Verġni tat lid-dinja lil dak li ħalaq kollox u hekk waqfet mal-Knisja fil-bidu tagħha. Ma ġenb is-salej hija laqet l-aħħar xewqat tal-imħabba ta' Alla għalina biex tħares bħala ulieda lil bnedmejn kollha imnislejn għal ħajja tas-sema bil-mewt ta' Kristu. Sieħbet it-talb tagħha ma' dak tal-Apostli u magħhom kienet tistenna il-miġja tal-Ispirtu imwiegħed u hekk saret iġbija tal-Knisja titlob. Imtella fil-glorja tas-sema b'imħabba ta' tieħu ħsieb il-Knisja fid-dinja, tħarisha fil-mixi tagħha lejn is-sema sa ma jasal jum il-mulej fis-sebħ kollu tiegħu. Għalhekk flimkien mal-anġeli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u flimkien ngħidu bla qiegħda. Qaddejs, Qaddejs, Qaddejs. Ismew it-tlaq mija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għol it-taswiet, mbierek il-ġejt. Qaddejs tassew int mulej, inti lajn ta' kull quddusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dall-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajh ibati ħa il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam, ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikum. Ekk ukoll wara l-ikla ħal kalċej reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu biex xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċej ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidej. Huwa qam minn bejn il-mwiet għax hu l-mulej u l-koppa u l-sin Ġesu il-mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja, il-kalċej tas-salvazzjoni
u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn qudiemek biex naqdowk. Miċċu kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem bid-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u taf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof Mario, mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mar-raġel ġustaħa San Ġusepp, mal-apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebbħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu bit-talba li għallimna il-mulej Ġesu. Missierna li jinti fis-smawiet jitqaddis ismek, jiġi saltnatek, ikull tritent fis-sema u fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrinna d-nubietna, bħalma naħfru minnu ħati għalina, la daħħalniex fit-ġrejb, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem id-dnub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistednew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek. Nħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi la tħarix lejn dnubietna, imma ħares lejn il-fidej tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li inti trid fija, inti li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu l-paċi lil xulxejn. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħatina l-paċi. Danu l-ħaruf Talla, danu li neħħi d-nubiet tad-dinja ħen jindawk mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
nitolbu. Tqarbilna mulej bis-sagramenti tas-sema aħna u niċċelebraw it-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija ta' Pinu. Għamel fil-ħniena tiegħek li nimxu fuq il-passi tagħha u naqdu l-misteru tal-fidwa kif jixraq bi Kristu Sidina. Ħanamlu l-affidament tal-Madonna ta' Pinu. Nitlobkom biex tiġu l-kol għawara, nitolbu fl-imkien, namlu tal-baċkejkna fl-imkien. Imqazza Verġini Marija, Sultana tal-Familja, ġejna llum aħna l-iskejjel tal-Knisja f'pajjiżna fis-santwarju tiegħek ta' Pinu biex impoġġu il-familja wiesa tagħna taħt il-ħarsa materna tiegħek. Om tal-ħajja, Tempju tal-Ispirtu Santu, f'ġufek li bentalla sar bniedem bħalna, għamel li mill-iskejjel tagħna, minn din il-familja tagħna, santwarju ħaj fejn bimħabba tiġi meqjuma u imħarsa il-ħajja. Mara ta' skiet minn din id-dar tiegħek kompli wassal l-istedina tiegħek lil kull familja sabiex tinġabar fi skiet tisma' leħen ibnek. Enna narfu u nozzu leħnu ħalli jkun kliemu il-pedament tal-iskejjel tagħna. Om wallima tal-ħajja. Aħna rridu li Kristu ikun iċ-ċentru tal-iskejjel tagħna sabiex fihom jikbru sentimenti ta' mħabba u maħfra, ta' ħniena u kompassjoni, ta' ħlewwa u sabar. U hekk is-sliem ta' Kristu jgħammar fina. Sieħba tal-feddej li mxejt it-triq tas-salib, imxej magħna illum u dejjem biex meta nħabtu wiċċna mat-tentazzjoni, mal-mart, mad-dbatija u ħsibijietna jiddalmu, inti tkun il-gwida li twassalna għand Kristu, it-triq, il-verità u l-ħajja. U Madonna ta' Pinu, fil-mixja lejn is-sema pajjiżna, żomm ħarstek fuqna sabiex nikbru fl-imħabba lejn Alla, lejn xulxejn u lejn ħutna. Ħalli
ħalli nkunu ġbija ta' Kristu is-Salvatur tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek, imberka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek, imberka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek, imberka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Il-Knisja itlob għalin. Il-mulej ma'kum. Il-barka ta' Alla li jista' kollox tinżel fuqkom u permezz tagħkom tgħaddi fuq dawk kollha li jirfsu l-attibi tal-iskejjel tagħna. Il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Grazzi ħafna. Biex mandu. Mela, l-ewwel ħaġa nixtieq ngħid li aħna ma ġejniex biex mhux biss biex naġebu għalaw lilek u sħabna lawċin, ma huwa pjaċir tagħna li niġu għawdex u iktar li niġu propju f'dan is-santwarju ta' Pinu. Naħseb jiena li ħossni emozjonat kull darba li niġijaw bil-ferħ tajjeb. Ġifieri kien pjaċir tagħna li ġejna hawnhekk, kien pjaċir tagħna. Din hija l-eluq tiegħek tas-servizz tiegħek hawn Malta. Hawn għawdex, sorry skuża, ħafilli. Jiena qed niftakar meta ntqajt miegħek l-ewwel darba kien ma tantx kienu ċirkustanzi interessanti, insomma. Mbagħad bdejt niltaqa' miegħek żmien ilu fil-Foundation of Church Schools, dak iż-żmien kont għadni Head of School biss u konna niltaqgħu darba fis-sena u kellna diversi esperjenzi hemmhekk. Mbagħad niftakar iltqajt ħafna miegħek fit-2010 meta għamilna r-riforma meta neħħejna l-Common Entrance, għawet nara r-rej, naħseb għaw Mario wkoll jiftakar naħseb aħna li baqa' xjuħ minn ta' dak iż-żminijiet, għall-inqas min-naħa tal-irġiel ħanajtek. U konna għamilna bidla fil-regolamenti ta' dħul. U dak iż-żmien konna għamilna tqajt miegħek ma' Monsignor Paolo Cremona, kienet għadu ħaj Monsignor De Pasquale wkoll, u kontu ma nafx kif konna ltqajna xi 6 darbiet. Jien hemmhekk sirt nafkom daqsxejn sew, hemm dejt insir midħla tal-isfijiet f'din il-laqat kif se nagħmlu r-regolamenti ta' dħul. Mbagħad ovvjament kellkom il-pjaċir tażluni biex inkun il-delegat u dana. U ħdimna ħafna flimkien, niftakar ukoll 3 snin li taw ħafna frott meta inti kont ukoll il-President tal-Konferenza Episkopali u wkoll anke dwar ir-regolamenti ta' dħul dawk it-3 snin għamil irnexxielek tagħmel it-tibdil ukoll u dan. U f'dawn l-aħħar snin dejjem bqajna kif tajt nitkellmu u dan u inti insistejt magħna issue li għat għandna preżenti li dawat għandhom id-dejn mas-segretarjat huwa ma s-segretarjat huma il-self li tajna għal-laptops u dak kien grazzi lilek għax jiena naf li inti kont waraja li kif tajt ħareġ bil-proposta li jingħata self sabiex minn foundation sabiex l-iskejjel ma jħorġux il-flus għalihom.
Ġifiri kif tajt għandna snin twal ta' kollaborazzjoni, ta' ħidma u ta' interess. Jiena napprezza ħafna u nixtieq dejjem ħafna l-apprezzament tiegħek u tal-isfijiet fl-iskejjel tagħna tal-Knisja. Kultant nixtieq li jkun ftit iktar ħanajt il-verità. U għalhekk nieħu gost li meta intom tilqgħu l-okkażjonijiet tagħna u tiġu tiċċelebraw magħna bħalma kellna anke s-sena l-oħra konna fil-katedral, konna kollha flimkien. Jien illum ħassejtek ukoll tagħmel id-diskors li tlabtek is-sena l-oħra. U ma għamiltulna dis-sena. Għalhekk nirringrazzjak. Lex kont ħadd gost kif tajt aħna d-dokument Kristus Vivit huwa dokument bażilari naħseb għalina u importanti u nirringrazzjak tal-li għamilt ir-riflessjoni fuqhom. Għalhekk jiena nirringrazzjak ħafna tal-ħidma tiegħek kemm fid-Djoċesi ta' Għawdex anke il-kontribut anke li naħseb li ħalla effett anke fuq Malta, però b'mod partikolari anke l-iskejjel tagħna kemm f'Għawdex u anke f'Malta. Nirringrazzjak ħafna mill-qalb ta' kollox, okay? Grazzi. Le anke jien. Wow, xi ħaġa ċkejkna. Le, grazzi. Jien naħseb, jiena konvint li qed nitkellem ma' edukaturi li edukaw anke lili f'dawn il-15 il-sena fil-Ministeru ta' Jisqof. M'għandejx dawk il-memorji li semmejt inta ninsihom, imma ħanġor miegħi esperjenza sabiħa ħafna. Waħda minnhom dejn li stajt nakkumpanjakom, għanejtek, tajjeb nakkumpanja l-Knisja f'din il-missjoni importanti ħafna. Alla ħares l-iskejjel tagħna jiġu nieqsa u jiena nitlob li il-bambin jenkom biex tiksbu dejjem iktar libertà. Għax darba il-libertà tagħna jew tiġi mxekla jew aħna stess nagħmlu għażliet il-imbagħad ikunna nħallsu prezz. Tajjeb, il-bambin magħkom. Grazzi mill-qalb. Grazzi. All right. Issa hemm Father Jimmy jixtieq jgħidilkom kelma nipproponi. Itfidan. Ħajdilna.